Fost is-servizzi li l-Fondazzjoni Inspire toffri għal persuni b'diżabilità hemm il-programm STAR li huwa ta' sostenna 33 persuna fuq medda ta' 30 siegħa fil-ġimgħa, programm li se jkompli jissaħħaħ. Jikkummenta ma' Net News il-kap eżekuttiv tal-Inspire Antonello Gauci. Huwa programm STAR jagħti servizz il-numru ta' tfal u adulti illi għandhom disabilitajiet profondi. Dan il-programm se jkun qed jissaħħa f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Support biex il-Fondazzjoni Inspire ittejjeb is-servizzi u riżorsi biex kull persuna b'diżabilità f'dan il-programm ikollha persuna assenjata magħha biex ittieqa attenzjoni individwalizzata. Il-tip ta' servizzi li qed nofru mill-Inspire għal programm STAR huwa moti minn numru ta' professjonisti li qed jaħdmu flimkien f'ambjent terapeutiku. Dan naturalment qed isir biex aħna nistgħu ntejbu l-ħajja ta' kull persuna li tattendi dal-programm. Il-pjan ta' għajnuna speċjalizzata se tkun qed inkwadra wkoll il-familji u dawk li jagħtu l-kura lil persuni b'diżabilità e kif se jkunu inkorporati f'dan il-programm speċjalizzat. Waqt li firmar tal-ftehim, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, Ruth Xiberras, spjegat kif mhux biss qed ikunu ta' sostenn għal familji u l-persuni b'diżabilità, iżda anke qed jassessjaw lil persuni li jagħmlu użu minn dan is-servizz u jkompli l-monitoraġġ biex kollox jimxi skont l-istandards meħtieġa.